Is-somma totali hija rekord assolut ta' 381,267 euro. Grazzi Malta, grazzi Maltin, grazzi Awċin, grazzi l-familji, grazzi l-ħaddiema, pensjonanti, żgħażagħ, volontiera, daw kollha ta' rieda tajba illi ġejjin lejn il-Partit Nazzjonalista. Intom il-Partit Nazzjonalista, ibqgħu ġejjin ġewwa d-Dar Ċentrali, il-bibien tagħna miftuħin għalikom għal-oħrajn u għal daw kollha illi jridu jingħaqdu ma' dal-partit kbir. Grazzi. Din kienet is-somma miġbura waqt il-maratona ġbir ta' fondi flimkien għal pajjiżna li saret il-ħadd fid-Dar Ċentrali. Din il-maratona saret fl-isfond tal-elezzjonijiet li se jsiru f'Mejju li ġej għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Tul din il-maratona parteċipaw deputati tal-Partit Nazzjonalista, kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, kif ukoll kandidati għall-elezzjonijiet lokali. Fid-Dar Ċentrali kienu ħafna dawk li ġew jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom, kif ukoll segwew l-ispettaklu li kien qed jittella fis-sala tad-Dar Ċentrali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'messaġġ li wassal tul il-maratona tkellem dwar ir-responsabbiltà li għandu kull ċittadin li jeżerċita id-dritt tal-vot. Rridu noħorġu, irridu nagħtu messaġġ, kull wieħed u waħda minna jrid jagħmel l-almu tiegħu. Inut li ngħidu illum kmieni wisq, inut li ngħidu ħajaħdem ħaddieħor. Irridu nifhmu ir-responsabbiltà tagħna. U r-responsabbiltà tagħna mhux li nagħtu d-donazzjonijiet biss bħallum, imma mmorru u nesprimu ruħna bil-vot tagħna. Adrian Delija semma kif tul dawn il-ġimgħat qed ikompli jiltaqa' man-nies fil-lokalitajiet u jisma' s-suġġerimenti tagħhom. U kompla jgħid il-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni qiegħed jibni l-politika tiegħu, politika li trid twassal biex il-koll ngħixu f'soċjetà li jimpurta. Intant aktar kmieni matul il-maratona sar appell anke mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li tkellem dwar l-importanza ta' din il-maratona ġbir ta' fondi fl-isfond ta' dawn iż-żewġ elezzjonijiet. Preżenti wkoll il-viċi kapijiet tal-partit David Agius u Robert Arrigo li tennew l-appell li wieħed jgħin lill-Partit Nazzjonalista ħalli jkompli jkun il-partit tan-nies u jibni politika man-nies.